Għad f'dawn l-aħħar snin ma naf li kelli każ bħal dan, bħal każ ta' Father Robert. Sa anke bad mill-aqwa investigaturi li għandi, Father Trevor. U dan qiegħed pass il-bot milli jaqbad il-ġurdien. Anka jien eċċellenza, xokkjajt ruħi b'dan il-każ. Father Robert huwa tal-mistħija. Babis fil-kontijiet, jilbes tamara, jidej dafax xi. U barra minn hekk, naħseb li qed inemmes fuq in-nisa bil-bra. Ħanejdlek, jekk tit naqbad naqa' minn sħabi tal-kunvent u nġibu hawnhekk quddiemek. Intuħ xi paċenzir u jiġi ftiegħu. Le, mhux hekk irridu naħdmuha. Irridu li jirrappurtawh lill-pulizija. Imbagħad aħna bħala Knisja naġixxu fuq l-ordnijiet tal-pulizija. Trevor, inti xogħolok huwa li tara kif toħroġ dal-iskandlu. Noħroġ li qed jilbes tamara? Le, għax inkella tal-LGBTIQ u anka tal-Plus jaqbżu għalih. Imma naħseb jien li qed tinemmes fuq in-nisa bil-bra tiġa biżejjed eċċellenza. Lanqas. Ejja nafsi fuq il-biċċa xogħol tal-flus, sakemm ma ssib xi ħaġa aħjar. Xogħolok u li ma taqilgħux minn taħt għajnejk. Fidi eċċellenza. U minn hemm telqet il-missjoni tiegħi personali li b'xi mod nesponi dak kollu li kien qed jagħmel Father Robert. Bis-saħħa ta' Father Trevor li wara kollox kienu li sema anka din li Father Robert kien qed jara lil ċertu Yvonne bil-bra. Pavaljuni jiswew 40,000. Jekk qegħdin 300,000 minn taħt, min ħallasom daw il-pavaljuni? Poġġi biex nqerfa għadet. Jasra, ma nistax. Inqarrek ma nistax. Tajċ li. Ma tibatnix għont il-kappella, jew għont il-ġdejt, x'il-kappella ma jgħetix kasi. U l-ġdejt jenden. Jenden, għamil pjaċir. Ma nitkellmux dwar nies illi mhumiex qegħdinaw bħalissa. Għadni għet nxommu, Fader, ir-riħ daħlet li fim nieħri. Efem. Jek titħollok ir-riħa f'imnieħrek, trid extractors minn dawk il-kbar tarċejjen dak li jkunu fuq il-ħod biex jiġbdu. Hekk trid biex toroġlok minn hemm. Għaliex ma trix tqarni. Għax jien kif titni nqarrek dnub li fl-istess ħin qed nagħmlu jien. Mela dnub, qed tara kif dnub. Taħt li wieħed jaqa' la tisraqx nisa tal-oħrajn, la tiżnix. Jasra, d-numbi kemm il-darba nispjegalek. Id-numbi mhumiex xi ħaġa sewda u bajda ta' fejn taqa' fuq xi mandament partikolari, l-numit hija aktar komplikata minn hekk. Le, mela taħt li mjaqa' meta tara r-receptionista Kastilja bir-riċepetto? Ma nafx u naħseb la tiżnix imma mhix ċert fuqha. Int xi tħoss meta tara Fader? Ġifieri x'inħoss, bħalma tħoss inti nħoss mela jien għandi xi speċjali affarijiet daw. Jien taf x'inħoss. Meta tara x-xemx sabiħa nieżla u tajt xi ġmiel nieżel. Nibda nimmaġina li nnifsi nieżel u nieżel. Erġitla, issa erġitla, all right? Għax nista' nimmaġina il-post fejn nieżel kemm kien ħajkun maħmuġ. Mux dejjem, Fader, hemm minni mux dejjem. Imnieħri jaf. Lejla, Viva Sant'Antoni! Kappellan, kif tajt li naqbad u najt li l-bojs għawahlu, Ejba, mela, isma, taħseb li qegħdin kmieni? Ek istaqsini, jek bħal issa, jek aħnix qegħdin kmini issa, najdlek il-festa f'Awwissu u qegħdin f'Mejju. Qegħdin tikkażelek kmini, imma laħan zanznu banda l-ora ġdida, mhux inħallu għax-xowren Kemm ġietla? Xi 40,000. 40,000! U l-Bobbi ma għal xej. Era liħor. Dak u kien li puxjani għalli ħanbidlu dawk il-bandalori għax tqamlu li hemm is-sejja ħannuruhom il-tasat Clement! Ekka. Sur Kappellan. Nibdew, intu toqgħod mal-van u aħna ngħid lill-irġiel. Mela, għajti. Ħansaqsik biss mhux għax interessani, permessi minn għall-pulizija u hekk. Ħanejdlek ċempilt lassa. Ma kien hemm ħatunti taħseb illi lili
Lili il-kappellan, Lili ħajġu jtuni xi ċitazzjoni. Għandek power. Tejja, Merja boy! Bil-mod ta' 40,000 għazza bala. 40,000. Tlaqna. I got my mind set on you. Got my mind set on you. But it's gonna take money. A whole lot of spending money. It's gonna... Għal-ħares li għaxt ma' showroom li ma' dorniġ daw kolla duk il-kafat kun il-triet li. Hi, biex tara korza ġdida. Lilek, biex naraw li... Iwa. Għajtu kif daħallek ġenna studjaw kaħna kif kont eżami tiex kif konna naddu. Emman, inti mux il-raġel ta' Beverly. Iwa, jena, Eman, raġel ta' Beverly. Sa' kikun ejdla li tantajtni. Ma tuħux gostu, naħseb jien, mux vera ġiċi xċajta. Naħseb jena u kol. Caroline jena, tiħdu kafe? Kafe, Iva, niħu ma' mill-pjaċir, ta' mill-iċ Helwa bizzejiet. Laqas jena ta' marit sokkora xin għandi l-mara tijaj Beverly, helwa, mux inti. Ma laqnux dik ħabiba tal-mara u jek issir ta' fi kodin xi karavan biex neħx feħin frok karozza li. Iwa kappillan tafu li sakkartuni suq li minnem. Irrit inkun il-belt fi kwart oħra. Kerin, jaħassa. Isma, il-kolla ma twassal imkien. U laqqas jimu ħana sar kappillan. U dan kif qed waħlu l-bandalori dal-ħodu. L-oħra, mux ħabba l-festa. Il-festa kadna f'Mejju. Imma ħnek irridu ta' Sant'Antejn narmawhom minn qabel ħalli jkunu jafu ta' kontrina x'mera filja għandna. Wejja ħammarru. Ejju, għutla. Fejdi. Zolli laqra ma jmux jgħali. Ħalli fidejna, għed tistenna xi krem xogħla ċempillek. Bla batri. Daw l-anzjani basta bil-mobile, jew bla batri, jew għalluħ id-dar. Salf, mal-mobile tijaj bil-batri da. Għana xwaħ da dimen. Għaddisa. Da xtejtek jimma neċ li għaddisa. Għaw kej bilawnek, tajt fiħ dawda. Fija ta' Kelbuni, da fiħ dawda. Għaw, tixwijux. Biex nejdlek, għatin xobra taħruq. Ugo! Najta sol kappellan fuq! La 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 lejla! La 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 la! Jara l-meravilja! Kem ġi sabiħu? Isma, dak ta' fuq il-bandalora, dak Sant'Antejn. Mela dak Sant'Antejn. Għaxet naraħ jixbaħ il-xaħat, Ejja ħammarru kappillan. Uwej, għant kem ħaddom bjergeri għafna għara? Dix-xemx ħarqitni. Kappilla, nejja xan niftikka problema. Ġara. Mux ugo, jaħasla ħaxok, issa. Xok. Ogo. Ent okej? Ajma. Ma għat nisma xej. Ups, reġet telqet id-neħ mela biex xok. Għafżawna għal tal-familja ħanejdu l-om naqax iġralu. Għanajdlek, vera zventurjat jgħasa dar-raġel. U vera zventurjat, għax il-mobile bla batri reġa. Sten. Da xellu, għawu fulġi, Għanina sul kappellan. Mendu ħaxxok, kissandu super power ieħor, jiexħal kull ma jmiss. Misna nqabduħ mal-fustuni tal-festa nifrankaw lira. Tajba l-idea. Kollu mux. U x-xerif taġaw tajt il-prim, insomma, ċaħbir. qalbi, fejn hija? Fil-fanna. Hija saħdejja, bżonn nitkellem. Bis-serjetà? On the way. ċa. Friġli. Issa.
ħafret li, meta taħfillek mara ġifieri ħajkonna l-make-up sex. Allura, għenet namel naqa parfjum. Fejn? Għeda spray. Kolla. Xilżu babet jgħamel l-jum fan mana. Tal-karozza. U mela. Tajt. Willy. Naqa parfjum mal-Willy. Prime Ministru, Willy, on the way. I swear there's a Willy, there's a way. Ejja, Willy! Dov'è Frederick? Non lo so. Meglio parlare con polizia? No, polizija. 24 hours. Ok. Jekk sa 24 sija Frederick ma jitfaċċax, jinsa nġebel il-pulizija. Darlin, ara l-oktopus, darlin. Fewħare, tu issa andare perché io ho da fare, ifimni, capires. X'inti tagħmel? Nipprepara, baby. Taħseb ma nafx għalfej għajat li jien biex niġi hawnhekk. Għax tridni, immis jgħidni għandawar nara press. Għalli ma jarax dak li ħanamlu f'dil-kamra jena u inti. Flok id-dawar ir-ritratt tal-President għax ma tarax dawn. Daw xinu? X'inhu ma dawk? Ir-ritratti tiegħek jirax minn ġattolid bil-qalzit ta' taħt ma' Meri. Dik li suppost li bejnietkom m'hemm xejn. Mażum, nista' nfehmek jiena. Dak, ħadu li l-ħwejjeġ, waqt li kont qiegħed naqra. Inti li x'qed taħsibni? X'qed taħsibni li jgħid torduta? Kornuta forsi iva, imma sorduta le. Però insomma tan, ħabat tajjeb għax għandi x'ngħidlek. Għaxina joġobni Frederick. Iva, waqt li inti kont qiegħed għaddej bl-affarijiet tiegħek ma' Meri, jiena wkoll kont qed nintaqa' ma' Frederick. Bis-serjetà? Jaf jissodfak! Daqs kemm nissodfak jiena! Lanqas taf tajda ħseb wara tissodisfani. Ara dak jaf jgħida u jissodisfani. Da taf jgħidulu da. Frame xi frame u frame tal-President. Frame! Frederick għamil li frame! Frame ma bissejjaħ dak. Aħjar tajli fejn qiegħed Frederick għax inni jumejn ma rararħ. Issa ma rifittxu l-oktopus. U jekk ma nsibuħx, sanċepel il-pulizija. U l-pulizija ngħidilhom li żewġi qiegħed involut fil-għejbin ta' Frederick. Jiena, il-Frederick għadni ma missejtux b'seba, għax għadni ma rajtux. Ma nistax, niggarantilek illi dammu se jinbidel. Tlaqax ma rridx narak. Ivon, għajt l-oktopus Celesti għax naħseb naffejnu Frederick. Min sa taċċera, il-Chief of Staff. Ma nafx. Xaħat kien jaf li jata unek, ma ta' Non iċi nis li jafu li kienu, u maħna bis. L-ċewna talba. Ara li, forsi għotajt it-talba? U le, dak qed jaħseb li għaw xi ġurdin. Xi ġakbin, xi ħadd li jidher li umana, imma fil-verità u kontra tagħna. Forsi Ivana. U le, x'inti tajt, dik isa marti ta' ifimni bro, martek qalbi tielek. Għandek raġun, Le, isa t-tifla tiegħi, dik mhux ħadd tasal li tagħmel li hekk. U donna Rona li kien għalih qattlu diġà. Mela min iktar sa ta' kien jaf. Aħna konna nafu u l-oktopus. Oktopus? L-oktopus. Efana, morra rafejnu l-oktopus. Anke Don Neurone ċerkare oktopus. Oktopus singajlik. Ejja, tlaqna ħansibuħ. Isma bil-ħaqqa, rigward dik l-anzjana. Kont insejt ngħidlek,
il-lejla jaslu t-tank tal-gwerra, 5 missili u l-F-15 minn Sqallija. U daw kif ħadd nissilhom, it-tank tal-gwerra u l-missili f'container saqqijiet. Imma l-ajruplan l-F-15 dak ma għadlix bro. U li jiena asma naħseb li t-tanker u l-missili biżżejjed ta' u mbagħad jekk ikollna bżonn l-ajruplan nitkellmu aktar tard. Hello. Għajli. Ara. Min t-lanzjana miena? Miskina! Il-torre ta' Hawk għajet laħad degli! Eccellenza, għandi aħbar oħra lik. Fader Robert qed jara n-nisa bir-riċipettu. Tidni nixsaħdejk? Ħorri, ħalli fidi. Xi pjaċir. Bonġu Keren. Jien ma nistax nifhem kif jiena u inti biss qed naraw hekk. Jiena ma nista' nifhem għad il-biċċa xogħol ma bil-fors ibni li għandna moħħna maħmuġu. Kollok flok natfu bil-washing machine. L-art maħmuġa biċċa tal-art. Moħħna biex ħannatfuh fader. Ma nafx eżatt imma li għamil ftemt ma' kunvent tal-patrijiet biex immorru nagħmlu rtil ħalli nindafu. Arana patrijiet inkun frappeni. Ifimni inti bdata qudiem l-iktar biex xamli x-xogħol naħseb fragranzi xraqlek. Fragranzi. Fragranzi joġobni u int se tkun Fader Robert fraction għal fraction ta' xar li kellek qabel. Smajtek ta'? Ups, sorry, Fader, tidajx. U jien ma nidajx għax boħ mhux maħmuġ bħal tiegħek. Imma rriċi taraħ. Riċi minnu? Riċipetto. Għanna għaħiġ, bitċa ta' karozza għanna s-naqsa jartuni l-assa, għandi karozza tal-qamel. Vera, bellezza dil-karozza. Wis, vera sabiħa. Ajma. Wasalna, tafxi fisseru. Fisser li spiċċanna l-lif? Konna nidħulu l-assa. Fej, għat konna ngergru għana. Ħabba xol, Għati, anzi, tiegħek kan konna ndumu biex nieħduna overtime. Dida graham. Urrovina kollox. Emma le, jajja, karozza ġdida, ħajja ġdida, x-xogħol irridu nagħmlu x'nagħmlu bih, vera? Tappu għalija. Sorry, għax kien it-taqamtella. Issa nqiegħdek Fredrik u x'kien ħajotlok il-pipe. Aħjar għaxlek il-pipe milli tiġi taħt idejja. U nix għandem għal-pipe marfum. Ara ma titilfux, segwirem, dobbiamo trovare Fredrik. Sì. Kix karozza ġab? Da minn fejn il-madoffi ġaba? Ekka mu senidru wkoll! Fejn ġibta dil-karozza? Octopus. Octopus in front, di fronte, eja, tixxi, mexxi! Ja, di minn fejn ġiet? Is-soltu jfuku dawn? Riħa ta' pixkerija fija. Ħuti fratelli, nispera li l-esperjenza fl-imkien tiswikom ta' ġid u titnaqfu mill-sibi iż-żiena. Mus-sewwa, tara mara bl-ħwejja ġuġi. Insomma, jien ma ddejjaqx, Tix twaqqani għaċċajt. Jiena tul din il-ġimgħa li ħankunu fl-imkien, ħajkolkom eżerċizzji li tiddu żommu magħhom. L-ewwel wieħed huwa li tafżaw il-tal-familja li jinkom ħadkunu hawn ġew u l-mobile mitfi. Mitfi u ħabba xogħol kif għamel jien. Jiena ħanġeb il-kapillan informaħ li ħata u mbagħad nħalliha ħabbat għax jiena
Dal-eżerċizzju irrid vera nagħmlu sew. Tajt naf tal-Willi. Inti taf. Naħdem batlu. Men issa hekk joġobkom semmu silenzju biex nikkomunikaw nagħmlu l-mossi. Tajjeb? Għala jabbana, dik dalli bil-karozza tal-Prim Ministru qed issegwini. X'ħan għamel? Għas nista' mmur kif irrid biex immur fejn Frederick neħles minnu. Jiena ħammur irt biex issikki. F'kunventu mhux ħajkollu mobile. Tajba li Dak da warf taqqa tgħid induna u indovinare? Penso di si. Ejja, moħħok ma x'ħamru x'imkien ieħor. So, ejja, għax aħna destra, gwidare, intom Italjani sinistra, komplikato. Isma, ragazza ce l'hai tu? No. Anche io, no ragazzo, singola. Għana, ħelli f'kanner ma nibilawx aħna. Għax qed iżawu l-speed kamera, irrid noqgħod dabda f'idejna. Qabad normalu jinta. Tajba li. Xejn nagħmlu lira, vera? Mela x'inhu? X'għandha kien fuq tal-fat. Il-buttura għamela xerin. Jak ħareġ! Kemm hija man? Daw, asna fid-dubbajthom b'xejn ħabdan beħħom bitrijina. Le, l-speed limit kemm hi? Asna f'taħseb 60 forsi hawn. Għadda bil-160 għadda. Allura x'għatam ma ħadd tiġri waraħ? Le, għal-bidu għal-qas nista' nafsel għal-karozza jien. Mela allura. Ejħor ma bil-130. Dik li għaddiet u dik tal-gvern, dik laqqas akkużi korruzzjoni, jeħilsu għasa parkam ħaj importom minn multa. Għandek raġun. Kanna, inġri, kifak! Dak, u dak għandu nambe plejt barrani għax miftuħ ħililu. Mux għalek għan iġri waraħ! Mela għalfi. Għad l-mera u għaddejt lanna għammorru lef! Jiedef najda di. Għax minn Tal-assis. Ħażin tal-assis. Di fronte, eja, tixxi, meċxi. Sorry. U ġibti kopla tal-monsta.